Wara li għamel ġimagħtejn ixennaq lill-poplu Malti bl-idea li se jħabbar proġett kbir u spazju miftuħ ġdid li qatt ma kien hawn bħalu f'Malta, il-Prim Ministru fl-aħħar żvela x'inhu dan il-proġett grandjuż u oħroġ il-għaġeb dan il-proġett li Malta kienet għadha trid tara bħalu, issa sirna nafu li mhux xejn għajr proġett riċiklat. Dan hekk kif Joseph Muscat ħabbar li dan il-proġett se jsir fil-post fejn diġà hemm il-Park Nazzjonali f'Taqali. Fit-tnedija tal-proġett Muscat qal li dan il-park se jirdoppja l-kobor tal-post, imma pjanti li weraqu stess juru li dan se jkun ferm iżgħar minn hekk. Anke mill-analiżi li għamilna aħna huwa ċar kif immarkat fiż-żona safra li l-proġett ta' Muscat u farka ħdejn il-Park Nazzjonali li ħoloq Gvern Nazzjonalista. Ħafna ambjentalisti qed isostnu illi kien ikun tajjeb li kieku Joseph Muscat ikkommetta ruħu b'time frame dwar dan il-proġett, anki sabiex tingħata aktar ċertezza li dan il-proġett se jsir u se jitlesta fi żmien raġonevoli. Il-Prim Ministru ħada drawwa jwiet proġetti li jkunu jinstemaw sbieħ u li jispiċċaw jibqgħu biss fuq il-karta, bħal pereżempju l-Park tal-Inwadar li kellu jsir fiż-żona taż-Żonqor, li l-Prim Ministru kien wiegħed li kellha ssir fuq żona ta' medda ta' madwar 1,000,000 metru kwadru u li baqa' ma sar xejn dwaru. Jew l-Adventure Park tal-Fgura li ġie mniedi fl-2015 mis-Segretarju Parlamentari Laburista Chris u li għadu ħolma. Bħalma baqgħu ħolma il-Park Reġjonali qrib iswar tal-Kottonera u l-Park tal-Familja fil-Qortin Fawdex. Kollha wedi sbieħ li s'issa għadhom kastelli fl-arja. NGOs u nies viċin ħafna tas-settur ambjentali fosthom Marco Cremona jinsabu disgustati għal mod li bih Muscat prova jbih l-idea li biddel spazju miftuħ fi spazju miftuħ. Cremona staqsa x'se nissagrifikaw issa għal dan l-att ta' karità. Kristina Majra, Net News.